It-tabib Mario Scherri xiet li kien sema li xi ħadd jgħid li Richmond Tong kien bela xi ħaġa qabel jew waqt l-arrest tiegħu u meta dan seħħ kien hemm preżent ukoll l-uffiċjali tan-night shift. L-avukat Franco De Bono staqsa jekk jista' x'identifika minn qal dan il-kliem, iżda t-tabib qal li ma setax jiftakar għalkemm ftakar dak li kien sema. L-avukat Ġannella De Marco min-naħa tagħha saħħet li dak li qal Scherri ma jagħmilx sens. Żidet tajt li se tagħmel kontroeżami li xxut dwar ir-rapport fi stadju aktar tard. Dan kollu ħareġ meta kompliet il-kumpilazzjoni kontra l-ispettur Stacy Gatt ta' 28 sena minn Ħażebbuġ u s-surġent ta' 35 sena Karl Vella Kassja li huwa mir-Rabat. U ma qed jiġu akkużati b'omiċidju involontarju minħabba l-mewt ta' Tong waqt li kien arrestat fil-kwartieri ġenerali tal-Pulizija. Vella Kassja qed jiġi mixlu wkoll li taxxi ta' falsa ta' ġurament waqt l-inkjesta maġisterjali dwar il-mewt ta' Richmond Tong. Tong kien miet fl-24 ta' Ġunju ta' sentejn ilu fl-4:20 ta' filgħodu fid-depo. F'seduta qasira quddiem il-Maġistrat Doreen Clark, rappreżentant ta' Jobs Plus, ippreżenta l-istorja tal-impjieg ta' Gatt u Vella Kassja li ġew preżentati fl-atti tal-każ. Wara xiet it-tabib Scherri li konferma r-rapport tiegħu ta' ġurament. L-avukati Franco De Bono, Marion Camilleru, Francesca Zarb deru parte ċivili għall-familja ta' Tong, l-avukat Ġannella De Marco assistit lil Gatt. L-avukat Joe Giglio assista lil Vella Kassja.